With Eddie, performing in his trio are two of the best rhythm men in this country, or for that matter, any other country. You'll probably recognise them. Spike Heatley on bass, Tony Carr on drums. Id-drummer u perkussjonist Malti Tony Carr kien strumentali fix-xena mużikali kemm f'Malta u lilin minn xtutna. Carr, li ħadem ma' artisti kbar bħal Paul McCartney u Ella Fitzgerald, twilet fl-1927 bl-isem ta' George Caruana. Sa minn ċkunitu kien miġbut lejn il-ġeneru tal-bebop. U da Tony kien minn dejjem drummer tajjeb. Matul it-tieni gwerra dinjija, meta Malta kienet assedjata bil-bombi, mal-jum Carr kien isib Ken fix-shelters, iżda fil-għaxija kien jerħila lejn strada stretta, fejn nibtet fih il-passjoni għal mużika jazz. Flimkien ma' sħabu Frank Camilleri u Joe Curmi il-Puse huwa ffurma wieħed mill-ewwel trios tal-jazz f'Malta. Fl-1952 Carr emigra lejn l-Ingilterra fejn għadu jgħix sal-lum. Biex jirrikonoxxu s-sem tiegħu, riċerkaturi u diretturi Maltin qed jaħdmu fuq dokumentarju ta' 3 kwarti li jixħed dawl fuq ħajtu u l-karriera impressjonanti tiegħu. TVM News tkellem ma' Cedric Vella, id-direttur tal-film, li qal li kien sfida kbira li jġib bilanċ bejn l-arti u l-finanzjar tal-proġett. Kenna bżonn għajnuna jiġifieri mill-AI għax kenna xi materjal antik, materjal ta' kwalità baxxa li tittużah biex jidher fuq screen kbir tajjeb. Mhux ġast għandek ritratt xi JPEG żgħajek bil-kemm qed tara x'inhu, ridda naraw li jidher tajjeb u fl-istessin jinstama' tajjeb ukoll. Giuseppe Camilleri, perkussjonist u riċerkatur li beda dan il-proġett, kellimna dwar l-importanza tal-karriera ta' Carr. Madankollu huwa nnota kif ismu mhux dejjem jissemma fil-komunità lokali u internazzjonali. Bdejt propju billi għamilt kuntatt ma' Tony li għadu jgħix l-Ingilterra, intqajt miegħu għamilt l-intervisti miegħu u mbagħad minn hemmhekk u stess bil-rakkonti tiegħu jisu fetaħ li triq biex nintervista nies oħra, peress li beda jirrakkonta li stejjer dwar Malta, stejjer fl-Ingilterra, eċetera. Allura mbagħad ġiet pjuttost naturali li nintaqa' ma' nies oħra u nkompli nagħmel l-intervisti nies biex imbagħad naqdu din ir-riċerka f'dokumentarju. Vella u Camilleri qed jaħdmu wkoll ma' Jimmy Grima fuq il-grafika u David Vella fuq il-mużika. Il-kollaborazzjoni tagħhom kienet kruċjali biex dan id-dokumentarju jieħu l-ħajja. L-istorja ta' Carr fiha tluħ u l-inżul. Il-motivazzjoni tal-produtturi hi li jesponu dan il-vjaġġ mużikali sabiex ikun ta' ispirazzjoni għall-udjenza. Il-premier tad-dokumentarju Straight Street to Abbey Road, produzzjoni ta' Sugu.tv, se jsir fl-10 ta' Ottubru. Mr. Tony Carr on drums. Thank you.